Raġel mis-ġiwi ġi ordnati li jinżam fl-isptar Monte Carmeli wara li tressa il-qorti akkużati il li agredi xazaz u għazvediza 28 ta' fl-inħawi marufa bħala il-fossa fil-Belt Valletta. U dim il-Magistrat Nevil Kamilleri nistema kif Fredrik Mifsu ta' 36 sena allegatament wetta dan laġir waqt li kien fuq libertà provizorja. Wa kien akkużat fos l li darab gravement li zazuwa ta' 26 sena wara illi allegatament legatament ta' da' ta' siq fwiċċa waqt il-li kienet t fil-waqt il-li l-aggressur ħarab mill-post minn investigazzjonijiet imwetqa mill pulizija anke mati miġbura minn kamra ta' sigurta' fil żona il pulizija waslu sabiex arrestaw l il Ir-raġel ċaħat l-akkużi miġuba kontriħu stqar li ma kienx jaf l-indirizz ta' residenza tijaw. Fi xieda tijaw l-ispettur dar il għal il-probation officer tal-akkużate li ma kienx attenda l żewġ appuntamenti skedati li kellu. Minna l-Avukati Difensuri Franco De Bono u Marien Camilleri talbu sabiex jisir eżami psikjatriku fuq il klijent u jinżam fi sezzjoni forensika tal-Isptar Monte Carmeli talba il-li ma sabet lebda oġezzjoni mill-prosekuzzjoni mill u mill-Magistrat.